Matul il-ġimgħa li għaddiet smajna kif mozzjoni fil-Parlament Ewropew kellha lan li tiddikjara lil Malta bħala tax haven. Mozzjoni li m'għaddietx grazzi għal ħidma li saret mill-membri parlamentari Ewropej Laburisti. Fl-imġarr, il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat fakkar li l-membri parlamentari Ewropej Nazzjonalisti ivvutaw favur li l-pajjiżi individwali ma jkollhomx vito fuq kwistjonijiet ta' taxxa. Punt li saħansitra kien kontrih l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi u bħala Prim Ministru qed jimxi fuq l-istess passi. U nistieden minn hawnhekk li l-Partit Nazzjonalista jiddikjara ċaru tont jekk il-politika tiegħu f'dan ir-rigward ix riflessa fil-vot tal-membri parlamentari nazzjonalisti jew dawn telqu xar rashom. It-taħwit u l-konfużjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista komplew joħorġu fid-der hekk kif ġie xolt il-ftehim li kien sar bejn l-istess partit u l-Partit Demokratiku qabel l-elezzjoni ġenerali. Ftehim li l-poplu Malti warrab għax fih ma kienx hemm kapaċità li bija tmexxi l-pajjiż. Din hija turija ċara ħafna tan-nuqqas ta' idejat min-naħa ta' oppożizzjoni illi għamlet 4 snin tkun negattiva, 4 snin tikkritika u l-unika idea li ħarġet bija kienet din il-koalizzjoni li sfaxxat wara 6 xhur biss. U naħseb li hemmhekk hemm tagħlima għall-oppożizzjoni biex jaraw illi l-poplu din it-tip ta' politika ma jridix. Il-ħadd filgħodu il-mexxej Laburista tkellem dwar il-gidba li saret fuq familtu 6 xhur ilu u reġa' ġeddet il-weda li jekk jinstab xi ħaġa fil-konfront tiegħu iwarrab mill-ewwel. U fil-waqt li ntqal lir-Russa Marija Efimova taċċi karti lill-Parlament Ewropew, irriżulta li dan ma kienx veru. Hawnhekk il-mexxej Laburista ikkundanna lil kull min kien involut f'dil ħadma u se jibqa' jaħdem sakemm toħroġ il-verità. Li min jaħseb li għax b'serenità imxejna l-qudiem jien ħaninsa min ipprova jagħmel dan il-kolb fuq il-poplu, fuq il-pajjiż, fuq il-personali, fuq il-familja tiegħi, jien irrid li l-verità toħroġ kollha.